Malta se tkompli tinċentiva startups innovattivi li joffru karriri ta' kwalità u dħul b'saħħtu, partikolarment għaż-żgħażagħ u l-familji. Dan tenneħ il-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara fl-uffiċini tal-kumpaniji lokali Scope Solutions Malta u DDAB li huma bbażati fil-Life Sciences Park f'San Ġwan. Waqt li ltaqa' mal-ħaddiema u tmexxija tal-kumpaniji il-Prim Ministru li kien akkumpanjat mill-Ministru responsabbli għall-intrapriżi Silvio Xkembri ingħataw id-dettalji dwar il-vjaġġ li wassal għal ħolqien ta' dawn il-kumpaniji u realtajiet li jiffaċċjaw. Il-Prim Ministru enfasizza dwar l-importanza ta' skemi ta' appoġġ mill-Malta Enterprise għal aktar karriri ta' kwalità fuq direzzjoni li ta' il-Gvern għal tkabbir simili fuq sma li jistgħu isaħħu il-valur miżjud tal-ekonomija Maltija. Scope Solutions tipprovdi s-servizzi tagħha lil kumpaniji f'diversi setturi fosthom accounting, gaming, servizzi tekniċi, servizzi professjonali u mediċina. B'dawn is-servizzi jitfasslu skont il-bżonnijiet tal-kumpaniji permezz ta' cloud software. Aħna hawnhekk il-Malta Life Sciences Park għandna setup illi qiegħna ħafna, jiġi dejjem sibna għajnuna u support u fi żminijiet tal-bidu dik l-għajnuna hija invaluable. So ma' żmien imbagħad iktar ma bdejna nikbru bdew jimbtu proġetti ġodda u dawk il-proġetti ġodda wkoll dejjem nippruvaw insibu jekk hemmx skemi partikolari li jistgħu jgħinuna biex nresquhom il-qudiem. Din il-kumpanija mhux biss ibbażata f'pajjiżna imma wkoll fl-Emirati Arab Magħquda waqt li ddeċidiet li tespandi f'Ċipru u llum tħaddem aktar minn 40 persuna. Ħloqna prodott fil-2016 u fl-2021 dan il-prodott ġie mibjuħ lill-kumpanija tas-software Amerikana. U grazzi ta' waħda minn dawn l-iskemi fejn aħna bdejna minn hemmhekk u mbagħad komplejna nkabbru minn hemm il-qudiem. Il-kumpanija DDAB tibbaża x-xogħol tagħha fil-qasam tal-blockchain tingħata kuntratti ta' xogħol biex tevalwa proġetti magħmulin fuq blockchain magħrufa aħjar bħala smart contracts. Bħala klima huwa klima tajjeb, jiġifieri hawn ħafna nies li huma eċitati biex jibdu xi ħaġa ġdida. Jiena kont ix-xurtjat li nagħlem l-università wkoll, allura konna f'ċertu studenti u anke ċertu kollegi li kelli qabel illi kienu tajbin għal dat tip ta' xogħol wara ammont ta' training sostanzjali ġifieri. Din il-kumpanija tħaddem aktar minn 25 persuna u mistennija tkabbar l-operat tagħha wkoll fatjeni. Is-snin li ġejjin ġifieri ħankomplu nagħmlu li qed nagħmlu b'mod naqra iktar aggressiv nisperaw. Ġifieri għandna kompetituri kbar fl-Amerika li daw speċi rridu ninvestu daqshom jekk mhux iktar minnhom. Il-Ministru Xkembri innota kif kumpaniji u startups se jkollhom l-opportunità jesebixxu x-xogħol tagħhom waqt is-Startup Festival u Texpo li se jsiru bejn 17 u 19 ta' Ottubru li ġej fl-MFCC f'Taqali.